Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Ġurnata waħda, Eliżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod mara Anja u din ġalitu joqgħod jiekol għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm kien idura għal għandha biex jiekol hemm. U qalet lil żewġha: Ara, jiena żgura li dan ir-raġel li jgħaddi għandna sekwit u raġel qaddis ta' Alla. Ħantellew l-orfa fuq is-setaħ u nqedulu fiha sodda, mejda, siġġu u mnara u meta jgħaddi għandna ikun jista' jidħol fiha. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fl-orfa u raqat hemm. U Eliżew qal lil Ġeħażi l-qaddej tiegħu: X'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu: Ja ħasra, m'għandix tfal u żewġa xieħ. U wieġbu: Sejħilha. U dak sejħilha u ġiet fil-bieb u Eliżew qalilha: Bħal dan iż-żmien sena int tkun tħadda niben. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fom mill-fedeltà tiegħek, għax jien għedt tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, bħas mewwiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax inti il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fl-għoli. Għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael, is-sultan tagħna. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Puti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma għadix taħkem fuqu u li miet darba għal dejjem madnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjina għal Alla fi Kristu Ġesu. Alleluja, alleluja. Intom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi, min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi, u min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifha, u min jitlef lil ħajtu minħabba fiha isibha. Min jilqa' lilkom jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li batni. Min jilqa' profeta għax hu profeta, ħlas ta' profeta jieħu. U min jilqa' bniedem ġust għax hu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti mqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn li żgħar għax hu dixxieplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Dan hu t-13 il-ħadd ta' matul is-sena. It-tieni qari u meħud mill-Littra ta' San Pawl lill-grupp ġkejken ta' Nsara f'Ruma. Pawli jitkellem dwar kif aħna l-koll m'għamda fil-mewt ta' Kristu. Din tidher ħaġa stramba, għax is-sagrament tal-magħmudija mhux ħajja suppost jagħti mela mewt. U imbagħad is-sagrament tal-Ewkaristija wkoll għandu rabta mal-mewt. Fil-qudiesa ngħidu: inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Fil-knejjes naraw il-kurċifiss li jfakkarna fil-mewt ta' Ġesu. Min għaliex daqshekk importanti li naħsbu fil-mewt? Il-mewt hija tmiem tal-ħajja. Ħafna nies jibżgħu mill-mewt, ħafna jaħsbu le daqt jiskadili żmien u le xejn minn dak li qed nagħmel ma' importanti jew se jibqa'. Nipprovaw ninjoraw il-mewt u naħsbu fuq xi ħaġa oħra bħal xi ktieb jew xi film tajjeb.
Imma Ġesu ma jridniex nibżgħu mill-mewt u nistaħbew. U ma staħbiex mill-mewt, lanqas mill-mewt fuq is-salib. Ġesu kellu fiduċja f'Alla l-Missier u ġie mqajjem mill-mewt. Ġesu rebaħ u r-rebħa tiegħu teħlisna mill-biża' tal-mewt. Il-mewt mhix xi tmiem ta' twerwir, mhux veru jitmiem għax Ġesu jagħtina l-ħajja li tibqa' għal dejjem. Meta niftakru fil-mewt ta' Ġesu, nibdew ngħixu b'mod differenti. Ma jkollniex għax ngħixu mwerrurin li ħaj jispiċċalna l-ħin, ma jkollniex bżonn naħsbu li d-dinja fija biss imbarazz. Flok ngħixu fid-dnub billi nimlew qalbna bi ħwejjeġ li mhumiex Alla, nistgħu ngħixu l-ħajja ġdida, nistgħu nafdaw f'Alla meta jgħidilna li aħna maħbuba u li maħniex ħan infirdu minnu, inqumu mill-mewt bħal Ġesu. Id-dinja mhix se tibqa' għal dejjem imma l-imħaba ta' Alla, iva. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!